Fis-suq tal-Birgu il-Ministru Konrad Mizzi u l-kandidati tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew intlaqgħu tajjeb ħafna. Fil-fatt kienu bosta l-persuni li tkellmu magħhom u li faħru l-inizjattiva tar-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, inizjattiva li daħlet fis-seħħ nhar il-31 ta' Marzu. Taħsbu dwar ir-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma? Tajjeb, iktar ma jraħsu iktar aħjar. Li tajjeb għax kienu jiġu l-mola s-sema, missa għalmenu niġu naqra mux ħażin. Mela, xkun tista' tagħmel kapriċċju. Jaru, aħjar mill-li kienu qabel. Il-Ministru tas-Saħħa u l-Enerġija qal li din l-inizjattiva se tpoġġi 30 miljun euro fil-bwiet tal-familji kollha u 50 miljun euro oħra se jingħataw lill-industrijalisti u n-negozjanti. Li intom se tirċievu bħala poplu Malti xi kontijiet li kollhom fihom parti perjodu qabel 31 ta' Marzu u parti wara l-31 ta' Marzu. Parti minn kont ikun birra tal-antika u parti mill kont ikun birra tal-ġdida. Wieħed ikun jista' jqabbel id-differenza u aħna qed nippruvaw li kemm jista' jkun ma tantx ikun hemm minn dawn il-kontijiet crossover imma jkun hemm kont wieħed biss. Mizzi qal li fil-ġimgħat li ġejjin il-familji Maltin mistennija jirċievu kont wieħed maqsum fit-tnejn. Se jkun hemm iktar flis fil-but li jistgħu jintefqu fir-retail community għaw Malta u mis-sena d-dieħla jorħsu wkoll it-tariffi għal negozjanti, għall industrijalisti kif ukoll għall lukandiera. Il-Ministru Mizzi kien akkumpanjat mill-kandidati tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet Ewropej Mario Farrugia Borg, Deborah Xkembri u Sajru Senġeret.